Numru kbir ta' pazjenti u qraba tagħhom qasmu l-esperjenzi tagħhom fuq Facebook wara li ilhom snin sħaħ jistennew għal diversi operazzjonijiet u s'issa għadhom jistennew buġieħ li ma bħalhom. Fuq il-medja soċjali persuna partikolari qalet li bina ilu sentejn jistenna l-operazzjoni f'saqajh, persuna oħra tgħid li ilha 4 snin tistenna l-operazzjoni f'ida u persuna oħra ilha tistenna 5 snin b'riżultat li spiċċat lanqas tista' timxi iktar. Jekk trid tiftaħar fuq il-billboards bis-saħħa aħjar rajx tagħmel biex issolvi d-dewmien li hemm fil-qasam tas-saħħa l-ewwel u proset għax dan bis-saħħa tiegħek. Dan kien kumment partikolari li ġibet l-attenzjoni fl-isfond tal-kriżi fis-settur tas-saħħa b'kummenti ieħor jinnota kif fl-aħħar jiem ittelgħu biss billboards mimlijin f'taħir minflok proposti mill-gvern għall-futur ta' dan is-settur. Apparti d-dewmien kbir għall-operazzjonijiet oħrajn ilmentaw kif anke fl-emerġenza qed ikun hemm dewmien ta' sigħat. Persuna tgħid li anzjan ta' 70 sena wara 8 sigħat kien għadu ma ħatu matul din l-istennija inotaw ukoll anzjan ta' 89 sena jibki bluġieħ waħdu wara sigħat sħaħ jistenna. U qudiem dan kollu ħafna ftakru kif is-settur tas-saħħa spiċċa f'din is-sitwazzjoni. Meta l-Gvern Laburista mhux talli baqa' jinsisti b'mudell ekonomiku tal-overpopulation, iżda saħansitra għażlu li jsirqu l-miljuni ta' euro minn but il-poplu Malti u Awċi u qed jagħmel minn kollox biex dawn il-flus ma jiġux lura.